L-imqabbin issa għandhom pjazza fil-qalba tar-raħal li tirrifletti r-raħal pittoresk li jgħixu fih. Dan wara proġett ta' riġenerazzjoni li sewa 4 miljun euro u nħadem mid-Dipartiment għax-Xogħlijiet Pubbliċi. Fost l-oħrajn tneħħew mal-5 kilometri ta' wires tal-elettriku minn mal-faċċati tal-binjiet madwar il-pjazza. Ir-riġenerazzjoni kienet imsejsa fuq pjan maħsub u b'viżjoni li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Il-pjan inqasam fi 3 fażijiet, dak ta' tindif u tiswija, il-bini ta' ġibjun li fih jinġabar l-ilma u jkun disponibbli għal bdiewa u r-raba tagħhom, u finalment it-tisbieħ u pavimentar tal-pjazza parrokjali. Is-Sindku tal-Imqabba Omar Farrugia tkellem dwar din il-pjazza riġenerata li llum tixraq dan ir-raħal bi storja twila. Illum hija ġurnata memorabbli, ġurnata storika għalina l-imqabbin għaliex qed naraw riġenerazzjoni ta' tisbieħ fil-pjazza tal-Imqabba, però fuq kollox hija riġenerazzjoni għan-nies. Riġenerazzjoni ser tara wiċċ ġdid, dera ġdida kif tixraq lin-nies tal-Imqabba. Il-pjazza ġiet inaugurata mill-Ministru għall-Infrastruttura u Proġetti Kapitali Ian Burge li rrimarka li l-proġett għandu għanijiet infrastrutturali, soċjali u ambjentali. Aħna bħala gvern wedna li ser nagħtu l-pjazzes lura lin-nies. Kienu diversi dawk li sejħu sabiex il-pjazzes jitgawdew mill-komunitajiet. U hawnhekk fl-Imqabba għamilna infrastruttura tal-ogħla kwalità sabiex in-nies tkun tista' terġa' tgawdi l-pjazzes. Waqt l-inaugurazzjoni ntqal ukoll li l-Gvern jinsab kommess li jinvesti fl-għejxien tal-komunitajiet f'pajjiżna.